Vittma oħra tas sarima li l-partit ta' Roberta Bela jagħmel fuq l-esponenti tiegħu li ma jaqblux miegħu u s-Sindku Laburista tal-Qala Paul Buttigieg wara li wera fil-pubbliku li jaqbel ma' proposta tal-Partit Nazzjonalista. Ftit tal-ġimgħat ilu Buttigieg qal li jemmen li l-art qrib Ħondoq ir-Rumin għandha titqies bħala ODZ, jiġifieri li ma jkunx jista' jsir żvilupp fiha. Pożizzjoni li tennija wkoll fl-aħħar jiem meta qal li qabel ma jsir dan mhux se jkun qed iserraħ rasu. Brabta ma' dan, il-Partit Nazzjonalista diġà qal li gvern ġdid jimpenja ruħu li fl-immedjat jidħol f'negozjati ħalli dik l-art ma tibqax fidejn il-privat u allura li titneħħa darba l dejjem it-teddida ta' żvilupp fiż-żona. Iżda wara l-pożizzjoni ċara li jidher li s-Sindku Laburista tal-Qala kien ikkuntattjat mit-tmexxija tal-Partit Laburista li talbitu ma jitkellimx aktar fil-pubbliku dwar din l-art. Fil-fatt, mis-soci minn Net News, is-Sindku wieġeb biss li jħoss li dak li kellu jgħid ilu jgħidu u m'għandux aktar xi jżid. Li kellu ngħid għattu fil-medja u ma nixtiex nikkommenta aktar għalissa, okej ħabib. Paul Buttigieg waqgħu wkoll il-messaġġ li prova jgħaddi l-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela 24 siegħa biss qabel li l-art ingħaddiet lil privat fl-aħħar snin ta' Gvern Nazzjonalista. Fil-fatt qal li l-każ ilu mill-anqas 20 sena. Jew almenu u ilu daqshekk żmien jiddefendi din l-art. Il-veduti tiegħi kulħadd jafhom ili 20 sena. Is-Sindku Laburista tal-Qala ilu diversi xhur jilmenta li mhux isib kooperazzjoni minn sħabu stess tal-Partit Laburista, tant li hemm min qed jipprova jqaċċtu mill-kariga. Sinjal ieħor tas-sarima li l-Partit ta' Roberta Bela jagħmel fil-konfront ta' persuni li ma jkunux qed jirrepetu il-kantalina ta' tmexxija.